Elibna t-tentazzjoni għal politika tal-austerità u minflok għamilna miżuri li taw il-frott. Hekk stqarr il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela b'reazzjoni għad bassir tal-Kummissjoni Ewropea li pajjiżna se jkollu l-akbar tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea fis-sena 2022. F'intervista rrekordjata li xandret il-ħadd fuq One Radio, il-Prim Ministru elenka numru ta' miżuri u investimenti li saru f'pajjiżna f'dan iż-żmien diffiċli globalment. Fost dawn semma l-investiment ta' 470 miljun euro fl-infrastruttura industrijali li jħejjil il-pajjiżna għal investiment ġdid fil-futur. Semma wkoll il-miżuri ta' għajnuna li l-Gvern daħħal biex jindirizza l-isfidi li ġabet magħha l-pandemija, fosthom l-iskema tal-għajnuna fil-pagi li se tiġi estiża sa' Marzu u l-iskema tal-vouchers tal-100 euro. Stqarr li f'dan iż-żmien dan il-Gvern evita l-austerità. Meta inti għandek pandemija, kriżi ekonomika u soċjali, it-tendenza tkun illi tagħmel kif għamel il-Partit Nazzjonalista fl-2008 li tmur lejn politika ta' austerità. Aħna ħdibna bil-kontra, għadna m'hemmx flok fil-viżjoni tagħna l-politika ta' austerità u minflok morna fid-direzzjoni opposta l-investejna bis-saħħa. U għannota wkoll kif pajjiżna baqa' konsistenti fit-tnaqqis tal-qatt anke f'dan iż-żmien fejn madwar id-dinja l-qatt qed jerġa' jolli rasu. Dan bis-saħħa tal-miżuri tal-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika imħabbra fil-bidu ta' Ġunju u tax-xogħol qed isir fil-qrib man-nies fejn il-Gvern qed jifhem u joffri l-appoġġ għal kull sitwazzjoni b'mod individwali. Mill-5 ta' Ġunju sal-lum, ġimgħa wara ġimgħa, irnexxinna b'mod konsistenti innaqsu l-qatt. Dik xi ħaġa li hija kbira ħafna. Meta f'kull pajjiż ieħor madwar id-dinja kulħadd jagħti keċċ in-nies, negozji li qegħdin jalqu. Dwar il-kawża tal-Aqda Repubblika biex jinġiebu 50 immigrant mill-Libja, il-Prim Ministru qal li dan il-għan huwa biss parti minn din il-kawża. Stqarr li din fil-fatt mur kontra l-ħidma kbira li qed issir minn pajjiżna biex jonqos l-influss ta' immigranti f'dan iż-żmien. Irnota wkoll kif il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech huwa membru integrali ta' din l-Aqda u der kemm il-darba jitkellem f'attivitajiet u għalhekk issa għandek lill-Oppożizzjoni wara kawża inaċċettabbli. Aħna l-pożizzjoni ta' pajjiżna hija li huwa fulaq. And yet, fil-moment li aħna nkomplu nimplementaw dik il-politika, qed ikollna minn akkosta kollox jipprova ikisrilna l-ħidma tagħna. Jiena li hija din mhijiex aċċettabbli. Il-Prim Ministru kummenta wkoll dwar ir-rapporti fil-gazzetti li spjegaw kif fl-2017 Jason Azzopardi mar il-Hilton ta' Tel Aviv wara li ħallaslu l-Kamra Thomas Group li kien jagħmel parti minnu Jorgen Fenech. Qed nirreferi naturalment hawnhekk għall-Onorevoli Jason Azzopardi li huwa l-kelliem ewlieni għall-Ġustizzja tal-Partit Nazzjonalista li minn banda jippriedka fuq is-saltna ta' dritt u jippriedka jpinġililu nnifsu tara li huwa l-iktar bniedem nadif fid-dinja. U jikkritika u jiċċensura l-kulħadd. Jagħmel tajjeb jekk iħoss għandu jiċċensura, jagħmel tajjeb. Imma biex tiskonġra trid tkun puru kollu ma tistax inti bl-istess aġir li tikkritika lil ħadd ieħor tkun għamilt qar minnu inti stess. Il-Prim Ministru temm jgħid li dan il-Gvern se jibqa' kommess li juri kif hemm mod differenti ta' kif issir il-politika b'onestà, integrità u b'impenn li pajjiżna ikompli jissaħħaħ.